Għalla ħares għattem abbus fuqa, dak żgur irridu nwaqfuh. Ex-Arma News segretarju parlamentari fiħdan il-Ministeru tas-Saħħa Malcolm Paula Ġużgalja meta kien qed jiġi mistoqsi dwar ir-rapporti ta' taħwit fir-records mediċi persuna qed tallega li waqt check-up f'poliklinika qalulu li skont il-files tagħhom u suppost ilu mejjed li xhur. Dan ir-raġel flimkien ma' persuni oħra l-koll jaqsmu ħaġa waħda komuni li kellhom l-identità tagħhom misruqa, tant li dokumenti mediċi tagħhom li huma dokumenti uffiċjali f'isimhom fl-isptarijiet pubbliċi saħansitra qed jintużaw minn ħaddieħor b'mod qarriqi u fraudolenti u b'mod allegatament sistematiku. Persuni oħrajn kif żvelat mill-avukat Jason Azzopardi qed jgħidu li fl-aħħar xhur snin attendew għal operazzjonijiet jew li jsofru minn kundizzjoni serji, fatti li ma huma veri xejn. Fatti li jkomplu jsaħħu t-teorija li hemm min qed juża identità misruqa mingħand iċ-ċittadini Maltin u Awċin. Ġużgalja jindika li ma jistax jifhem x'qed jiġri eżatt f'din is-sitwazzjoni tant li qed tinkwetaħ. Qed jgħidulhom li jew mejtin jew persuni oħra użaw isimhom biex użaw dan is-settur, dan jinkwetaħ. Ħafna. Ovvjament li tinkwetani, rrid nara li fil-fatt aħna naraw li x'qed jiġri eżatt. Huwa komplejjent li fil-waqt li tkellem mal-Ministru tas-Saħħa Ġatjana Bela ma jħoss li dawn huma każi veri iżda biss allegazzjonijiet. Dan minkejja proviċari li ġew pubblikati kemm il-medja lokali u anke fuq il-medja soċjali. Jien ma jidhirlix li hija li tiġri fil-fatt Alla ħares fil-fatt, alla ħares tiġrijek. Iżda minkejja dan, u ħeġġeġ kemm il-darba l-gvern biex tinfetaħ investigazzjoni u dawk responsabbli jerfgħu ir-responsabilità. Ovvjament jekk naraw li jkollna suspetti li l-affarijiet ikunu qegħdin verament jiġru kif se niftħu investigazzjonijiet li jkollna bżonn. Dan kollu meta ġew żvelati dettalji fosthom minn News stess li mill-Aġenzija Identità legatament inħarġu eluf ta' dokumenti folots buħud saħansitra duplikati minn tal-Maltin. Issa, għaddew il-ġimgħat minn mindu sirna nafu dan u iktar bil-Ministru responsabbli Bajrin Kamilleri għadu fil-muta.